Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek jadi vot ta' fiduċja assolut lill-Ministru Karmifsud Bonnici. Għal-mistoqsijiet ta' One News dwar x'għandu jagħmel Karmifsud Bonnici jekk il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni jkollha l-maġġoranza parlamentari, Tonio Fenek wieġeb b'dan il-mod. Ministru, jekk il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni ġib il-maġġoranza fil-Parlament, Karmifsud Bonnici għandu jibqa' Ministru? Jien għandi fiduċja sieħa fil-kapaċitajiet kbar tal-Ministru Karmifsud Bonnici. Din id-dikjerazzjoni waslet wara dikjerazzjonijiet simili ta' deputati nazzjonalisti oħrajn. Edwin Vassallo fil-Parlament għalli jiġri x'jiġri Karmifsud Bonnici għandu jibqa' Ministru. M'għandekx tqis din il-mozzjoni bħala xi ħaġa li lilek anke jekk tgħaddi għandha twaqfek mill-ħidma tiegħek. Filwaqt li Beppe Fenek Adami u Joe Falzon iddikjaraw ma' One News li Mifsud Bonnici m'għandux jirriżenja. Karmifsud Bonnici m'għandux għalfejn jirriżenja. Le, jien ma naħsibx li għandu jirriżenja le. Għala? Ma naħsibx. Għax naħseb hija mozzjoni li mhijiex bbażata fuq verament ġustizzja li huwa f'dak il-Ministeru. Il-ħadd filgħodu deputati nazzjonalisti oħrajn kellhom reazzjonijiet differenti għal mistoqsijiet ta' One News. Dik il-fissat, ara. Jekk il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni kollha l-maġġoranza fil-Parlament, Karmifsud Bonnici. Kollha l-maġġoranza naraw. Naraw x'jiġri. Ma l-opinjoni tiegħek? Naraw x'jiġri. Jekk il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni ġib il-maġġoranza.